Il-Partit Nazzjonalista ta' Bernard Grech jinsab f'konfużjoni ġdida kif qed jattakka lil Transport Malta f'każ li Joe Giglio jiddefendi lil fornitur ta' ribs lil Transport Malta stess. Fil-fatt id-Deputat Nazzjonalista Evan Castillo qal li hu kuntent b'Joe Giglio bħala deputat fil-Grupp Parlamentari tal-Partit Nazzjonalista anke jekk dan qed jiddefendi l-interessi ta' negozjanti li provdew dajjes magħrufin bħala ribs għal Transport Malta u li għalihom din ma kienx kuntenta bihom tant li ma baqgħet ma ħalsitx. Castillo u deputati oħrajn nazzjonalisti qed jattakkaw ix-xiri ta' dawn id-dajjes u fl-istess waqt qed jippruvaw jaħbu l-fatt li għal tad-dajjes qed jidher wieħed minn tagħhom stess. Mistoqsija fuq dan il-fatt ħarġet il-konfużjoni fil-Partit Nazzjonalista hekk kif dawn iddefendew lil Giglio li l-interess tiegħu hu li n-negozjanti jirċievu l-flus. Int kuntent b'Joe Giglio miegħek fil-grupp parlamentari? Iva, jiena kuntent ħafna b'Joe Giglio. Anke jekk jirrappreżenta persuni li skontkom gawda minn tender maħruġ? Dak huwa xogħol privat ta' Joe, ta' Dr. Joe Giglio. Anke Giglio nnifsu kien ipprova jaħbi l-konflitt ta' interess li għandu hekk kif mal-Malta Today kien qal li qed jipprova jimmedja iżda l-fatti minn korrespondenza juru li fil-fatt Joe Giglio u l-avukat li qed jitlob biex Transport Malta tħallas għar-ribs. Stqarrija ta' Transport Malta kienet innotat li m'għamlet l-ebda ħlas lil fornitur ta' dawn ir-ribs għax-xiri tagħhom biex jiġi salvagwardjat l-interess pubbliku u l-użu tal-fondi pubbliċi. Dan minbarra li l-awtorità kollaborat bi sħiħ u tat l-informazzjoni kollha meħtieġa biex l-operat tagħha jiġi skrutinizzat u qiegħda tieħu azzjoni fuq ir-rakkomandazzjonijiet u l-osservazzjonijiet tal-Awditur Ġenerali.